F'pajjiżna feġġew 10 każijiet ġodda ta' persuni infettati bil-coronavirus biex issa total ta' każijiet pożittivi f'Malta tela għal 48. Dwar l-aħħar żviluppi s-Supretendent tas Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li għall-ewwel darba hemm każ ta' anzjan. Ir-raġel huwa Malti ta' 70 sena li jinsab fi stat tajjeb ħafna ta' saħħa. L-anzjan beda juri s-sintomi fid-9 ta' Marzu u ma sifirx. Bl-awtoritajiet tas-saħħa għadhom iridu jidentifikaw is-sors tal-infezzjoni. Il-persuna huwa fi stat ta' saħħa li tajba ħafna u qegħdin nkomplu segwuh peress li huwa anzjan u għandu 70 sena u importanti li nżommu għajnejna fuqu ħafna iktar għaliex dal-persuna nafu li jista' jkollu iktar komplikazzjonijiet mill-każijiet l-oħra li kellna, allura dan huwa każ li huwa importanti ħafna. Ir-riżultaw pożittivi wkoll żewġ taħwa nisa ta' 26 u 27 sena li kienu għall-btala l-Ġermanja u l-Polonja u ma kellhom sintomi ta' sola u tuħ ta' nifs fid-9 ta' Marzu u għadu fi kwarantina. Qed isir proċess ta' sessjar għal persuni li kienu fuq it-titjira li ġew biha n-nisa minn Berlin. Hemm ukoll koppja Taljana li tgħix Malta li riżultat fil-pożittiv għal COVID-19. Il-mara u r-raġel għandhom 34 sena. Huma ma kinux imsifrin imma kellhom kuntatt fuq il-post tax-xogħol ma' persuna li riżultat fil-pożittiv it-tlieta. Il-mara kellha sintomi ta' sola wejja u r-raġel kellu uġieħ fil-muskoli. Każ ieħor huwa ta' mara Maltija ta' 48 sena li kienet Londra bejn l-ewwel u s-7 ta' Marzu. Hija bdiet turi s-sintomi fi 17 ta' Marzu. Minn meta ġiet lura għadet kwarantina u ma kienx hemm espożizzjoni lil nies oħra li fall-4 membri tal-familja. Żewġ każijiet oħra huma relatati ma' każ li semma tlieta ta' persuna li ddaħlet l-isptar bi ksur. Ġew investigati nies li kienu fl-istess sala u riżultaw fil-pożittiv raġel ta' 57 sena u ieħor ta' 73 sena. Każ ieħor huwa ta' Malti ta' 37 sena li ma sifirx u beda bis-sintomi fid-9 ta' Marzu u kellu kuntatt fuq il-post tax-xogħol ma' barrani li kien l-Ingilterra. Hemm infettata wkoll tfajla ta' 26 sena li hija membru fil-familja ta' wieħed mill-każijiet li riżulta fil-pożittiv l-aħħar jiem. F'dil familja hemm 4 każijiet. L-ewwel kienet tfajla li kienet il-Belġu u riżultat fil-pożittiv kif ġiet lura. Il-Professur Gauci qalet li issa għandna sitwazzjoni fejn hemm taħlita ta' sorsi ta' trasmissjoni. Qalet li l-biċċa l-kbira huma importati minn barra l-pajjiż, imma issa bdew ifeġġu każijiet li s-sors tagħhom għadu mhux identifikat. Din hija xi ħaġa li qegħdin nistennewha u hija xi ħaġa li permezz tal-early case identification u anka ta' contact tracing huwa l-mezz kif aħna nibdew nillimitaw kemm jista' jkun innaqsu l-impatt li jista' jkollha l-firxa ta' din il-marda. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Professur Gauci ċaħdet rapporti ta' mwiet f'Malta minħabba l-coronavirus u qalet li dawn ma kellhomx jaqsmu ma' din l-influenza. Fuq l-aħbarijiet smajna li kien hemm il-bieraħ żewġ imwiet tajjeb. Dawn kienu mwiet li m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' din il-marda, sarilhom is-swab, però t-tnejn li huma ħarġu negattivi. Sa issa saru 1799 test fi sfond ta' stampa aktar wiesa ta' miżuri oħra biex inaqsu l-impatt tal-coronavirus. Il-Professur Gauci sostniet li l-miżuri qed jittieħdu b'mod proporzjonat għal kif qed tiżviluppa is-sitwazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.